Mis-sibt il-bdoti tal-Air Malta se jibdew jaħdmu taħt id-direttiva Work to Rule, kif fl-aħħar jiem l-Assoċjazzjoni tal-Bdoti l-Alpa irrifjutat laqgħa mal-Amministrazzjoni tal-Air Malta fit-tmiem dan ix-xahar. Fi kliem l-Alpa, id-data proposta għal din il-laqgħa importanti kienet wisq il-bogħod u għaldaqstant ipproċediet bl-azzjoni industrijali. Dan fi żmien sensittiv ferm għall-linja nazzjonali tal-ajru li bħalissa għaddejja b'taħdidiet dwar sħubija strateġika li tassigura l-vijabilità tal-kumpanija u l-ħaddiema tagħha, inkluż il-bdot infushom. Minkejja tentattivi biex nieħdu l-kummenti tal-President tal-Alpa Dominika Zoppardi, dan tal-aħħar prefera li ma jagħti l-ebda kumment f'dan l-istadju. Madankollu One News jista' jikkonferma li ngħatat l-ordni biex il-bdoti jaħdmu b'dik magħrufa bħala l-Work to Rule. Fi kliem ieħor il-bdoti huma struiti jagħmlu biss il-minimu possibbli kemm ma jitħassrux it-titjiriet. Intant f'kummenti lil One News l-aġent kap eżekuttiv tal-Air Malta Joseph Gallia tenna lill-linja nazzjonali tal-ajru tinsab lesta biex tnaqqas l-impatt negattiv li din l-azzjoni industrijali se tħalli fuq l-operazzjonijiet tagħha. F'mumenti bħal daw, aħna l-attenzjoni tagħna fuq il-pubbliku li qed jivvjaġġa magħna, il-klijent u l-passiġġier huwa l-iktar ħaġa importanti għalina u qed nagħmlu l-sforzi kollha l-impjegati kollha tagħna u l-partners tagħna biex innaqsu l-inkonvenjent. Sa dan it-tant il-Gvern kompla bl-isforzi tiegħu biex bħalma għamel bl-Air Malta iġib l-Air Malta fuq saqajja wara li Gvern Nazzjonalista ħalli jaf xifer ta' falliment. Sforzi li fi kliem l-aġent kap eżekuttiv imorru lilin mill-interess tal-Air Malta. Kulħadd jaf kemm dil-pass li ġej huwa pass importanti huwa pass li jagħti ċans lill-Air Malta li tista' tikber, li tista' tissaħħaħ u għaldaqstant nixtiequ li kulħadd jikkopera flimkien biex ikollna l-ġid għall-Air Malta, il-ġid għall-industrija tat-turiżmu u l-ġid Malta kollha.